Il-Malta Automobile Club qed jappella l-Gvern biex il-liċenzja tal-karozza l-pensjonanti tibda titħallas prorata fi kliem sempliċi titħallas skont kemm verament intuża l-vettura u kemm tkopri kilometri. Fitra mibawta minn Alfred Farrugia fisem din l-għaqda ntqal li ħafna anzjani jagħmlu użu mill-karozza tagħhom anqas minn nies oħra l-aktar għal xi qgħaddja jew appuntament l-isptar u żgur li l-problema preżenti ta' traffiku mhux joħolqu għall-anzjani. Għalhekk hija isir l-appell biex l-awtoritajiet jieħdu in konsiderazzjoni din it-talba li tagħti attenzjoni għal kemm fir-realtà il-vetturi użati kopru distanza fi triq u fuq dan il-kriterju il-pensjonanti ikunu mitluba jħallsu. Il-mileage ikun jista' jittieħed mill-awtoritajiet kompetenti u dan jista' jsir ukoll b'test tal-VRT. L-Automobile Club qal li wara li jingħata dan l-inċentiv l-anzjani jistgħu wkoll jingħata l dawk li fir-realtà jużaw ftit il-karozza tagħhom għandhom kemm għandhom età. Farrugia qed jgħid li din il-proposta żgur mhux forsi se tkun qed tnaqqas il-konġestjoni tat traffiku għaliex hija inċentiva biex persuni jirreġistraw għal liċenzja orħos u allura jużaw anqas il-vettura tagħhom.